naqra l-poesija Il-Kejl, il-poeta Malti ieħor Mario Vella. I will be reading the poem Calculations by another Maltese poet, Mario Vella. Min tuli mimdud fuq zaħmi nitmiegħek, għal ġisem li bjed kellu jkun mitfun sodda miegħek. Taħt dawn il-kutri tqal xi minn daqqiet immattar minn bejja li laħqu draw l-irdos ta' kuxtejk marbutin ma' riġlejk. L-irqat li qatt ma jasal pront wara t-titwiba ma niftakarx jekk kienu xi 40, 70 jew 100 innemex fuq imnieħek żgħir inkaljat bejn żewġ tikwiek. Li t-tija tagħhom ma rġajtx rajt minn durrieħ ġarri l-weraq jifrieħ. Il-ħoss tal-kitla fuq in-nar ma sbieħ il-jum m'għadux jidwi fil-kċina. Fuq siġġu l-flokk u l-qalziet li ħallejt waraj għadhom mitwija. Spiċċa l-pjaċir ta' skuża mbenġla wara t-masħin. Issa li ftakart il-qomos bojot imorru fil-kexxun tisfel. Issa li nifhem il-bżonn ta' sħun u kiesaħ sabiex jiġi kfietel. L-extrej li ma titbattalx qabel tintela saruħ missiera. Is-sidien li mnizzel insejt kull meta fdajtlek il-fijat. In-noti li għal kull xejn kont waħħal mal-bib tal-friża. Subajk li bil-fors rittaqta sabiex tuża sittina. Il-vizzi kollha li bihom kont toxa timpikani wieħed imberikom u nsejħilhom lura fiħdan. Ta' warajk ħerqana offrow dak li jint ma rixtwieħ. U ħadtilhom ritratt kif bil-mod rawn nidbija. Bħal kieku il-koll ħallsu mingħajr qatt ma raw bqija. Għax l-ebda qies ma kien preċiż daqs il-kejl